Waqt li l-Prim-Ministri kienu għedin jiddiskutu, il-nisa taħħom attendu għalikla li tellet mart il-Prim-Ministru Michel Muscat fil-Berġa ta' Kastilja. Il-Senjura Michel Muscat il-rimarkat li forsi siftitu ma dawk li jifmu xie tfister tkun mara ta' raġel li ftiti id-dar għaxħajtu tkun dedikata għal nisohra. F'dan il-kontest il-nisa għandhom jispiraw il-wihom u jatu għajnuna l-persuni li jil-taqaw maħħom ta' kuljum. Hawnhekk in-nisa tal-Prim-Ministri kellhom iċ ċansi segw l-ħidma tal-Fondazzjoni Merigold, ħidma maħsuba li tilħa organizzazzjonijiet li ftit jafu bihom li tizdit il-kuxjenza dwar l-awtiżmu u għajnuna l prigjonieri fil-ħabs ta' kordin. All-okkażjoni in-nisa tal-Prim-Ministri irċevew ċappetta d-disinjata għal-Fondazzjoni Merigold, ċappetta b'charms li fost oħrajn tinkludi is-salip malti.